Fil-ġimgħat li ġejjin pajjiżna mistenni jkollu liġi tal-finanzjament tal-partiti, iżda it-triq biex wasal hawn ma kienx faċli. L-ewwel diskussjoni dwar liġi ta' din it-tip imorru lura għall-bidu ta' snin 90. Fl-1994 il-Parlament ħatar il-Kummissjoni Galdes. Ir-rapport tal-Kummissjoni Galdes dwar is-suġġett kien ħareġ fis-sena 1995 iżda dwaru ma kienx hemm qbil. Dan wassal biex il-Partit Nazzjonalista iwiegħed li jekk ikun fil-gvern idaħħal liġi simili. Fost oħrajn inkluda din il-weda fil-manifest elettorali tal-1996. Minn dakinhar il-Partit Nazzjonalista rebaħ aktar minn elezzjoni waħda, iżda liġi bħal din ma daħlet qatt. Il-wedi ma naqsux u f'artiklu fit-Times of Malta f'Settembru 2007, Lorenz Gonzi kien ikkwotat jgħid li se jwettaq liġi simili. Meta kienet ikellem lill-medja l-eks Prim Ministru Gonzi kien qal li se jkun qiegħed jirrakkomanda biex il-Kabinett jiftaħ diskussjonijiet mal-Oppożizzjoni dwar il-finanzjament tal-partiti. Dan wara li Joe Saliba bħala Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista kien kitiblu ittra biex iwaqqaf kumitat parlamentari. Saħansitra Saliba kien qal li l-Partit Nazzjonalista kellu jkun fosta l-ewwel li jagħti il-proposti tiegħu. Iżda minkejja dan kollu, Malta baqgħet waħda mill-ftit pajjiżi Ewropej li ma kellhomx liġi li tirregola dan is-settur. Dan wassal biex il-fiduċja tal-poplu fil-klassi politika bdiet majna kull ma tmur, tant li stħarriġ tal-Eurobarometer wera kif il-Maltin huma fost l-aktar nies li ma jafdawx il-politiċi. Fl-aħħar elezzjoni ġenerali l-liġi tal-finanzjament tal-partiti kienet imweda mill-Partit Laburista u llum waslet biex titwettaq.